Iċ-Ċentru Xjentifiku Interattiv tal-Esplora fit-tmiem din il-ġimgħa qed jorganizza Dino Weekend b'jumejn ta' attivitajiet interessanti b'kollaborazzjoni mal-Kummissjoni Maltija tal-Films. Tant li se jiġu esebiti bosta dinosawri li ntużaw fuq is-sett tal-film miġbud f'pajjiżna Jurassic World Dominion. Lan ta' dan l-avveniment speċjali se jkun biex kull min jattendi fl-Esplora fil-Kalkara jipparteċipa f'diversi attivitajiet interattivi b'rabta mat-tema tad-dinosawri u l-preistorja, inkluż ħafna speċifikament ta' tfal. Dwar dan u aktar, One News tkellem ma' Kiki Mizzi, kap tat-taqsima edukattiva tal-Esplora, li qasmet magħna ftit tarif dwar dak li wieħed jista' jesperjenza matul il-jiem li ġejjin. It-tim tal-edukazzjoni jaħdem ħafna fuq ir-riċerka u għażilna s-suġġett tad-dinosawri u ħloqna dan il-weekend avveniment sabiħ għat-tfal kollha minn età żgħira minn anke One il fuq għandna l-outputs u shows attivitajiet ma jispiċċaw għad dan il-weekend familja kollha pratikament biex jiġu jieħdu pjaċir. U ovvjament issa miftuħin eċitati biex nuru ħafna sorpriżi il-kull minn ħajjiġi l-Esplora dan il-weekend. L-Esplora jistma li se jkun qed jilqa' mal-1200 viżitatur fit-tmiem il-ġimgħa biss u għaldaqstant il-biljetti huma limitati. L-esebizzjoni hi miftuħa s-sibt u l-ħadd bejn l-10 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar.